Fi żmien sena minn meta l-Prim Ministru Robert Abela ħatar Kumitat Interministerjali b'rabta mal-inkjesta pubblika Sofija, 22% tal-miżuri ġew implementati fis-sħieħ, waqt li 74% jinstabu fi stadju avvanzat ħafna. Sa dan it-tant 4% biss li ammontaw għal żewġ miżuri għadhom fi stad bikri. Dan tħabbar waqt konferenza għal ġurnalisti koordinata mill-Kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Malija, fejn ingħata rendikont għax ġie implementatu x'qed isir mir-rakkomandazzjonijiet li ħarġu mill-inkjesta Sofija. Il-Ministru Jonathan Attard, Silvio Xkembri, Clint Camilleri u Byron Camilleri jagħmlu parti minn dan il-kumitat ukoll. Mark Malija spjega li matul din is-sena saru 18-il sessjoni biex id-39 rakkomandazzjoni li kien hemm fl-inkjesta jiġu implementati. Intqal li dawn saru bil-ħsieb li jkun hemm aktar sigurtà fuq il-post tax-xogħol u jola l-livell ta' dak kollu li għandu x'jaqsam fis-settur tal-kostruzzjoni. Il-Ministru Silvio Xkembri spjega li bħalissa qed isir skrutinju sħiħ minn kumpanija barranija b'rabta mal-entitajiet governattivi tal-Malta Enterprise u l-Indis u ħidma biex art industrijali tibda tingħata fuq il-valur miżjud li se tagħti lill-ekonomija Maltija, konformi wkoll mal-prinċipji tal-Viżjoni Malta 2050. Fir-rigward tal-Awtorità tal-Ippjanar, il-Ministru Clint Camilleri aċċenna kif il-ġimgħa li għaddiet fetħet il-konsultazzjoni pubblika għal 15-il ġurnata fejn jitlu applikazzjonijiet għall-Indis u l-Malta Enterprise. Intqal li qed issir ordni ġdida biex tirregola applikazzjonijiet li għaddu għand l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, fejn kwalunkwe żvilupp ta' bini fiż-żoni tal-Indis u l-Malta Enterprise li jmissu ma' proprjetà ta' terzi jridu jgħaddu minn proċess ħieħ ta' applikazzjoni għall-iżvilupp. Waqt din il-konferenza ntqal kif numru kbir ta' rakkomandazzjonijiet f'din l-inkjesta kien iffukat fuq is-settur tal-kostruzzjoni u għalhekk il-Ministru responsabbli Jonathan Attard fakkar kif sena saru regolamentazzjonijiet ġodda fejn neħiet id-distinzjoni brabta ma' siti standalones u l-obbligu ta' assigurazzjoni. Fakkar ukoll fit-tnedija tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni u l-liċenzjar tal-kuntratturi u l-bennejja, qafas regolatorju b'sijat ta' taħriġ u sistema ta' deterrent għal dawk li jiksru u jagħmlu reati marbuta ma' din il-liċenzja. F'din l-aħħar sena kien hawn 4,000 kuntrattur li applikaw għal-liċenzja u kwart minnhom ingħataw il-liċenzja. Minn barra hekk fl-2024 saru aktar minn 20,000 spezzjoni mill-BCA u l-OHSA li fihom inħarġu 670 multa u 240 ordni biex jitwaqfu x-xogħlijiet. Il-Ministru Attard fakkar kif inħoloq il-helpline 138 fejn f'7 xhur kien hemm 17,000 telefonata b'100 telefonata kuljum. Ġi spjegat li 70% minnhom kienu talbiet tal-informazzjoni u 30% kienu rapporti diretti. Servizz ieħor li jingħata kien dak ta' servizz bl-ħlas ta' avukatu perit lil persuni li huma affettwati mill-kostruzzjoni. Saru ma' 700 talba għal dan is-servizz. Ġi rimarkat li bħalissa qed isir investiment ukoll fir-riżorsa umana bil-ħaddiema tal-BCA żdiedu għal 84 u qed isir reklutaġġ biex l-uffiċjali li jaħdmu mal-OHSA jiżdiedu għal 80. Ftit ta' xhur ilu l-Gvern idaw ukoll il-Malta Labour Migration Policy biex jassigura li l-migrazzjoni tax-xogħol tkun regolata b'mod trasparenti u sostenibbli.